Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. L-lum qegħdin nofru s-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Katrin u Karmenu Buġġejja. L-lum il-Knisja tagħmel il-festa għażiża tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl. Jieħu tiegħek nitolbu maħfra lil Mulej Alla ta' kemm il-darba aħna ma konvertejniex u xi tfisser tikkonverti. Ma bnejtx ħajti fuq il-kelma ta' Ġesu. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħarruf Alla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inta għallimt id-dinja kollha bil-prietki tal-Apostlu Missierna San Pawl li illum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Sawl li kien għadu bil-qawwa kollha jedded bil-mewt lid-dixxiepli tal-Mulej marant il-qassis il-kbir u talbu jagħtih ittri għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-Mulej u jaħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku f'daqqa waħda idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf l-art u sema leħen jgħidlu, Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U wieġeb, min int Mulej? U l-leħen wieġbu, jiena Ġesu li int qiegħed tippersegwitah, imma issa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma, billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh min idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax u la kiel u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxieplu jismu Ħananija. Derlu l-Mulej u qallu, Ħananija, hawn jien Mulej wieġeb, u l-Mulej qallu, qum u mur fit-triq li għajdula dritta. U hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija dieħel ħdeh u jqegħdlu ideh fuqu biex jerġa' jieħu id-dawl. Ħananija wieġeb, Mulej, jien smajt mingħand ħafna fuq dan ir-raġel kemm għamel ħsara lill-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm u issa qiegħed hawn bis-seta' mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil dawk kollha li jsejħu ismek. Iżda l-Mulej wieġeb, mur,
għax dan ir-raġel hu għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem ulied Iżrael. Jien stess għad nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda. Daħal qiegħed idejh fuq Sawl u qallu: Sawl hija, il-mulej Ġesu li derlek fit-triq inti u ġej hawn batni biex terġa' tieħu id-dawl u timtala bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' bħal qxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammed, kiel xi ħaġa u ħa r-ruħ. U malajr beda jxandar lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-iben ta' Alla. Kull min kien jisimgħu kien jistaġeb u jgħid: dan mhuwiex dak li f'Ġerusalemm kien iħarbat lil dawk li jsejħu dan l-isem. U mhux għalhekk ġie hawn, mhux biex jaqbadna u jaħodna marbuta għand il-qassisin il-kbar. Imma Sawl kull ma jmur kien jissaħħaħ u kien iħawwat lil-Lud li kienu joqogħdu Damasku bil-provi li kien iġibilhom li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara t-tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara t-tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara t-tajba. Għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara t-tajba. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu f'ismi, ikeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu slieb b'idejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum eżjes tal-konverżjoni ta' San Pawl ma nistgħux nibqgħu narawha biss bħala ġrajja li ġrat il-San Pawl. Imma dak li l-mulej jagħmel ma' Pawlu jagħmlu miegħi u miegħek. Aħna jinsejħula il-festa tal-konverżjoni ta' San Pawl. Iva mulej, għaliex? Għax meta l-bniedem idur lejn Alla, jaraf lil Alla preżenti, iduq l-imħabba tiegħu, issir festa. Għax il-bniedem isib il-ferħ tant mixtieq. Għaliex hija l-festa tagħna? Għax kien Pawlu li ġie fi gżiritna u waslilna l-kelma ta' Alla, mhux biss. Ma tafu għaliex hija l-festa tagħna, tiegħi u tiegħek dalgħodu. Għax jiena wkoll jeħtieġ huwa importanti fil-ħajja tiegħi
li nidħol fid-dialogu ma' Alla. Għandna żewġ siltiet li jirrakkontaw il-konverżjoni ta' Pawlu. Għandna qari li meħud mill-Atti kapitlu 22 u l-qari li smajna il-kapitlu 9. Dejjem bil-Atti dan il-ġrajja hija miktuba darbtejn bi ftit irqaqat wieħed aktar mill-ieħor. Interessanti u id-dialogu bejn Pawlu u l-mulej. Meta Pawlu jaqa' minn fuq iż-żiemel u jisma' leħen il-mulej, Pawlu jiddialoga miegħu. U fl-Atti il-qari li qrajna jgħidilna li Pawlu għal kelmiet Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani. Pawlu jmur jwieġeb u jgħidlu min inti, mulej, min inti. Fil-waqt li s-silta tal-Atti tal-Apostli 22 tatina domanda oħra li jagħti Sawl. Min inti, mulej, xi tridni nagħmel? Dawn huma l-kelmiet eżjes li aħna għandna nirrispondu kull darba li nisimgħu il-kelma t'Alla, jekk irridu nikkonvertu. Alla ma jimponix il-kelma tiegħu fuqi u fuqek, anqas fuq San Pawl ma imponijiex. Kelmu u stenna tweġiba tiegħu. Min inti? X'għandi nagħmel? Dan il-passaġġ li jfakkarni f'eżerċizzju ċkejken li kien għallimna u kien jisostni kull nar ta' ħadd, kull nar ta' ġimgħa il-qaddej tal-Dum Mikel Attart meta konna għadna studenti jis-seminarju. U kien jagħtina qisu homework x'nagħmlu. Kien jgħidilna x'intmorru il-quddiesa il-ħadd. U konna rridu nikdbuha din is-sentenza fuq skritt. X'intisimgħu il-Vanġelu, x'intmorru d-dar, ikteb is-Sinjur Alla qalli u tikteb x'laqtek fil-Vanġelu. Imma mbagħad kien ikun irid nikdbu sentenza u jien qedtlu. Iveżies, il-mulej Ġesu ikellimna kuljum. Qed jistenna wkoll ir-risposta tagħna. Pawlu taħ risposta pożittiva lil mulej u mhux ta' b'xejn sar wieħed mill-akbar dixxiepli. Ejjew aħna wkoll inwieġbu u nagħtu l-iva tagħna lil mulej għall-kelma tiegħu, ħalli din il-kelma tiegħu tkun tassew dawl li tmexxina fil-ħajja ta' kuljum. Aħna nifirħu illum fil-mulej li fit-triq ta' Damasku sejjaħ lil Pawlu u għamlu evanġelizzatur. Nitolbu sabiex il-Knisja u d-dinja jinfetħu dejjem iżjed għall-eżiġenzi tal-Evanġelju. U ngħidu flimkien, ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej l-insara mifruda bejnietom huma mxeldrin bħal żerrija tal-qamħ. Qarreb dak il-jum li fih isiru l-koll ħobża waħda sabiex id-dinja temmen. Nitolbu. Mulej, ħafna huma dawk li għadhom bil-ġuħ u bil-għaċċ għalik. ħajsibu fil-komunitajiet insara min jilqaħħom bl-imħabba bħalma sawwa b'San Pawl. Nitolbu. Nippreżentawlek mulej il-missjonarji, partikolarment Maltin u Għawċin, li fuq l-eżempju ta' San Pawl qegħdin ixandru l-kelma tiegħek mad-dinja kollha. Nitolbu. Missier Qaddis minn dan is-santwarju, inti għadek issejħilna
permezz ta' Umna Marija. Għamel li aħna nilqu il-kelma tiegħek u nwieġbu għal dak li jint titlob minna, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamu lej dawn it-talbiet tagħna u għatina l-grazzja li dejjem nikkonvertu sabiex ikollna sehem sħiħ fil-missjoni ta' ibnek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina il-grazzja mulej li aħna nofru s-sagrifiċċju tal-fidwa l-Ispirtu Santu jimliena b'dak id-dawl ta' fidi li bih dejjem dawwal lill-Apostlu u Missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti jirraj ta' dejjem, ma tħallejx weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsieba u tħarrisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli, mal-qtajja kollha tal-żirġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk li dolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni
u inroddu lek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda ruħa tkun fejn il-ġisem ta' Kristi ħares. Uri
nitolbu. Mulej Alla tagħna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna. Ħeġġiġna b'dak in-nar ta' imħabba li bih kebbist lill-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għal knejjes kollha bi Kristu Siedna. Xtieq infakkarkom fil-laqa ta' formazzjoni dwar il-Verġni Marija, laqa ta' tagħlim Marjan, għada fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala tas-santwarju li tinsab taħt it-tsintier. Il-laqa tieħu madwar 3/4. Ngħidu flimkien 3 Evangelijiet u hekk impoġġu l-gżejjer tagħna taħt id-del ta' Omna Marija propju biex narfu u nħarsu l-fidi li ġabilna San Pawl u nħallu li l-kelma ta' Alla tkun hi li tmexxina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna